Tabib ta' 55 sena huwa l-ewwel Malti li rriżulta pożittiv għall-Coronavirus. Il-virus ħariġlu l-għada li wasal Malta minn Btala fin-naħa ta' fuq tal-Italja fid-Dolimiti. F'konferenza tal-aħbarijiet b'rabta ma' dan il-każ, is-Supretendent tas-Saħħa pubblika l-Professur Charmanie Gauci qalet li r-raġel siefer lejn Treviso fl-ewwel ta' Marzu u rritorna fit-8 ta' Marzu. Qalet li mill-għada li wasal f'Malta beda juri s-sintomi tal-virus u tal-għalu d-deni. U għamel kuntatt mal-awtoritajiet tas-Saħħa fejn sarlu swab test u rriżulta fil-pożittiv għall-Coronavirus. Madankollu huwa jinsab fi stat ta' saħħa tajba. Dan il-persuna kien persuna oħra li segwa l-istruzzjonijiet li aħna konna qegħdin nagħtu u għamel is-self quarantine tiegħu innifsu. Ġifieri kif wasal lura mill-ewwel dan baqa' id-dar tiegħu u anka mill-informazzjoni li tagħna li hu kien abqat fid-dar tiegħu apparti mill-kumplament tal-familja tiegħu. Allura hekk inti dejjem kemm tista' tnaqqas ir-riskju li tista' titrasmetti il-mikrobu lil persuna oħra. Il-Professur Gauci kkonfermat li r-raġel ma daħalx għax-xogħol għax hu tabib fl-isptar Mater Dei. Assigurat li dan il-virus ma ġiex trasmess fl-isptar Mater Dei għax kien għadu kif ġie minn barra u l-mikrobu laqtu mill-Italja waqt il-Btala. Serħu moħħ in-nies li dan il-każ m'għandu xejn relazzjoni mal-isptar Mater Dei. Huwa biss persuna li jaħdem hemmhekk li dan iddeċida li jmur holiday u laqqad dan il-mikrobu mill-Italja fejn nafu li hemm numru ta' każijiet qawwija u hemm trasmissjoni qawwija bħalma rajtu bil-każijiet kollha li kien qed ikollna qabel. Qalet li jibnu li kien miegħu l-Btala qatt ma mar skola u s'issa ma wera l-ebda sintomi ta' din l-influwenza. Il-Professur Gauci qalet li t-tifel qed jinżamm fi kwarantina. L-istess qed jagħmlu 3 membri l-oħra tal-familja tiegħu li minkejjel ma marrux għall-Btala qegħdin jagħmlu kwarantina obbligatorja għax dan huwa każ meqjus b'riskju għoli. L-awtoritajiet tas-Saħħa saħqu li qegħdin isegwu familji oħra li siefru mat-tabib u ibnu. Is-Supretendent Charmanie Gauci reġgħet appellat għal kalma u r-responsabilità. Qalet li m'hemmx lokal paniku fil-pajjiż minħabba li l-Malti laqgħet il-virus fl-Italja u mhux f'Malta permezz ta' trasmissjoni. Il-każijiet li kellna kemm huwa importanti fejn aħna rajna ikun hemm kooperazzjoni mill-pubbliku ta' self-isolation, hemmhekk aħna r-riskju li tista' tiġi trasmessa lil ħadd ieħor ħajkun ħafna inqas, allura nerġa' nappella dejjem għal responsabilità minn dawk in-nies li ġejjin minn barra speċjalment f'postijiet fejn hemm trasmissjoni qawwija. Ir-raġel qed jinżamm iżolat f'sezzjoni apposta fl-isptar Mater Dei. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.